Kollaborazzjoni bejn xejn inqas minn 8 entitajiet waslet biex Malta għandha l-ewwel baga li tkejjel parametri wiesa fl-arja u l-baħar. Il-Buoy for Long Term Underwater Exploration, BLUE fil-qasir, hija proġett li sar prinċipalment minn akademiċi fl-Università ta' Malta, flimkien mal-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma u l-Awtorità għar-Riżorsi Ambjentali. Dr. Adam Gawci mid-Dipartiment tal-Ġeoxjenzi fl-Università ta' Malta spjega kif din il-baga nkrata 2.2 mil nautiku l-barra mill-Port il-Kbir qed tibdel ix-xenarju tar-riċerka. Isek għandek laboratorju jiflowtja fil-baħar sewa għandek ħafna strumenti li qed ikejlu kollox, għandek il-strumenti tat-temp, l-air temperature, il-wind speed, il-wind direction. Mbagħad ukoll għandha parametri li jkejlu l-kurrenti tal-baħar u l-mewġ. Barra minn hekk il-baga għandha wkoll winċ li jinżel sa 85 metru font u kull 5 metri ikejjel it-temperatura tal-baħar, is-salinità, l-ossiġnu u l-aċidità fost oħrajn. Li għandha interessanti li għall-ewwel darba qed inkejlu f'punt wieħed ħafna parametri f'salt u wkoll mal-kolonna tal-ilma xi soltu aħna nkejlu fil-wiġbiet. Issa b'dat tip ta' dal-apparat ta' dil-baga ikollna wkoll data in real time ġir dak il-ħin within 10 minutes kull università ta' kif qed jinbidlu l-parametri mal-kolonna kollha tal-ilma. Din id-data hija utli mhux biss mill-lat ambjentali, iżda kapaċi jkollha wkoll rwol importanti anke f'sitwazzjonijiet ta' tiftix u salvataġġ, kif spjega l-Brigadir tal-Armata Clinton O'Neill. Dal-bagi plus sensors oħra li għandhom indobri ma' Malta, aħna niġbru data, pereżempju ta' surface currents. Surface currents aħna huwa utli għalina biex nkunu nistgħu nitfgħu f'modelli ieħor meta niġu biex nagħmlu modeling ta' search and rescue drift. Fit-tnedija tal-proġett permezz tal-anċa tal-Forzi Armati saret żjara fuq is-sit li fih tinsab ankrata l-bajja. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Miriam Dalli. Il-Ministru Dalli nnotat il-kollaborazzjoni bejn aġenziji minn oqsma differenti li waslet biex Malta jkollha informazzjoni xjentifika li tista' tintuża fit-tħejja tal-politika. Aċċennata l-studju tal-Aġenzija Ewropea għall-Ambjent li juri li Malta għandha fost l-aqwa kwalità ta' baħar u qalet li l-Gvern kommess li jkompli jaħdem biex isaħħu.